Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. CUMULUS ġewwa l-Valletta Contemporary hija kollezzjoni ta' arti kontemporanja li toħloq spazju għal kapolavuri varji tal-arti minn artisti internazzjonali. Bris ix-xogħol siewi ta' Richmond Foundation inħeġġukom taqbżu qabża tal-kunċert Rock for Richmond minn hawn u ftit ġranet oħra biex tkawtu il-kapaċitajiet ta' bosta talenti musikali lokali, fosthom il-gruppi Produ u Bark Park Disco. Għal-dewqa tal-istorja rikka tal-Gżejjer Maltin, l-Inscriptions Walking Tour l-Mdina ser jagħti ħarsa lejn il-bosta iskrizzjonijiet Latini li nsibu mnaqxa madwar din il-belt. U għal-vjaġġ nostalġiku fil-passat, il-grupp Strictly Commercial prepara selezzjoni ta' mużika magħrufa mis-snin 50 u 60.